Dini għal-ħames edizzjoni tal-Premju għall-Arti li għandu l-għan li jippremja l-ħidma tal-artisti u l-organizzazzjonijiet kreattivi u kulturali lokali. Il-Premju huwa ħolqa waħda mill-katina ta' opportunitajiet li l-Kunsill Malti għall-Arti joffri lill-artisti u l-kreattivi. Huwa ċelebrazzjoni tal-kisbiet ewlenin u eċċellenti ta' setturi kulturali u kreattivi Malti. Matul dawn l-aħħar snin, kellna madwar 370 nominazzjoni mresqa għall-premju. U nixtiequ li kull sena dawn jibqgħu jiżdiedu għaliex nemmnu li hawn ħafna xogħol artistiku kreattiv ta' kwalità li ħaqqu jkun mresqa' għal dan il-premju. Rajna wkoll li nagħmlu rebranding tal-logo tal-premju biex inkomplu nsaħħu d-dera ta' eċċellenza fuq is-saffi kollha tiegħu. Lejn l-aħħar tal-2021 il-Kunsill nieda bozz tal-Istrateġija 2025 tiegħu. Din l-istrateġija għandha tliet temi essenzjali li jisawruha li huma isma, oħloq u imraħ. Inizjattiva bħall-Premju għall-Arti tkompli tibni fuq dawn it-temi u tkompli saħħahom. Għal din l-edizzjoni, il-proġetti eliġibbli huma dawk li ttellgħu bejn l-1 Ottubru 2019 u l-14 ta' Marzu 2020 qabel ma laqtitna l-imxija u minn Ottubru 2020 sa' Settembru 2021. Minħabba li kien hemm proġetti li kienu preżentati f'diversi modi, bħal pereżempju online, dawn ukoll se jkunu eliġibbli. Il-linji gwida kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż jinstabu fuq premju.mt fejn wieħed ukoll jista' jagħmel in-nominazzjonijiet skont il-kategorija. Nominazzjonijiet jistgħu jsiru mill-individwu jew l-organizzazzjoni stess, jiġifieri self-nominations, jew inkella wieħed jista' jinnomina lil individwi jew organizzazzjonijiet. Hemm 13 kategorija, 10 premjijiet kompetittivi u 3 unuri. L-informazzjoni li eventwalment tkun mitluba lin-nominati tinkludi fost l-oħrajn il-kwalità tax-xogħol, l-innovazzjoni u l-kreattività. Il-proġetti u x-xogħlijiet artistiċi imress għall-Premju għall-Arti iridu jikkunsidraw diversi kriterji bħal l-eċċellenza, l-udjenzi tax-xogħol u l-impatt fuq il-komunità u l-ekoloġija kreattiva nazzjonali, kollaboraturi sinifikanti u fl-aħħar iżda mhux l-inqas il-kontribut lejn l-istrateġija tal-Kunsill Malti għall-Arti. Għal aktar informazzjoni, inħeġġiġkom titħlu fis-sit premju.mt li wkoll għandu dera ġdida u nfakkarkom illi n-nominazzjonijiet iridu jiġu mresqa sa nhar it-tnejn 28 ta' frar sa nofsinhar. B'dan il-mod qegħdin inkomplu nsaħħu l-artisti tagħna u x-xogħol tagħhom. Qegħdin inkoraġixxu l-professjonalità u distinzjoni fis-settur. Il-Kunsill Malti għall-Arti għandu rwol ewlieni fl-indirizz ta' dawn l-isforzi. Kmieni dan ix-xahar għadna kif ħabbarna l-iskemi ta' finanzjament għar-reżilenza li huwa parti mill-investiment ta' 7 miljun euro fil-finanzjament biss l-Arti. Bħala gvern, aħna se nkomplu naħdmu favur l-artist u l-kreattivi tagħna. Qegħdin nirrikonoxxu l-isforzi li jsiru fis-setturi kulturali u kreattivi fl-iżvilupp ta' pajjiżna, fl-appezzament tal-wirt kulturali u fl-ixprun tas-settur lokali fuq pjattaformi internazzjonali.